Bejn 70 u 80 persuna morda bil-kanċer li jiġu bżonn ir-radjoterapija kuljum bħala parti mill-pjan ta' kura tagħhom se jgawdu minn CT scanner ġdid u avvanzat li joffri l-aqwa kura. Fl-Isptar tal-Onkoloġija Sarentni Mamo, id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fearn inawgura dan is-CT scanner li xtara b'investiment ta' €900,000 kofinanzjat bejn il-Gvern Malti u l-Aġenzija Internazzjonali tal-Enerġija Atomika. Din il-magna li bdiet intuża fl-aħħar jiem tajn lill-speċjalisti biex jużaw ir-raġġi biss fuq it-tessut tal-kanċer u mhux partijiet oħra tal-ġisem. U allura tifranka ħafna komplikazzjonijiet minħabba raġġi żejda li jieħdu l-pazjenti. Ir-raġġi li konna nagħtu lill-pazjenti 25-30 sena ilu kienu jfejqu mill-kanser ma kienu wkoll iħallu ħsara kbira lill-organi lit-tixus lit-tessuti normali għax il-magni kienu għadhom mhumiex avvanzati biżżejjed. Meta mxejna f'dan l-isptar, meta ġejna minn Boffa għal Sarentni Mamo għal Samok, daħħalna dawk li ngħidulhom il-linear accelerators, magni ġodda illi kapaċi jisparaw raġġi b'saħħithom imma b'mod iffukat biex joqtu biss iċ-ċelluli tal-kanser u ma joqtux it-tessut ta' madwar. L-ispeċjalista Dorothy Janakulina spjegat kif kull sena mal-1400 pazjent jiġu bżonn il-kura fl-Isptar tal-Onkoloġija u allura saħqet fuq l-importanza tas-CT scans għaliex minnhom ikun iddeterminat fejn hemm bżonn jingħata it-trattament. Pala proċess, kull pazjent li għandu bżonn ir-radiotherapy ikollu jieħu CT scan din hija l-bażi tar-radiotherapy għax fuqha jiddependi t-trattament kollu. Hemm għalhekk huwa importanti li jkollna l-aħħar teknoloġija li għandna fis-suq u wkoll tħallina niżviluppaw iktar tekniċi ġodda bħal stereotactic radiotherapy li huwa teknika ġdida li aħna ħanintroduċu fi żmien li ġej. Id-Deputat Prim Ministru fakkar kif madwar id-dinja f'dawn l-aħħar sena u nofs il-pandemija paralizzat ħafna mis-sistemi tas-saħħa. B'differenza f'pajjiżna mhux biss għandna s-sitwazzjoni tal-imxija taħt kontroll imma l-Gvern baqa' jinvesti biex jiġġieled mart ieħor.